Tart il-ħamis fil-ħaxija membri tal-Bomb Disposal Unit kienu msejħa f-Birkirkara wara l s ta' Birkirkara desi Grek il-rapportat sensiela ta' teddit. Net News insab informati li s ta' Birkirkara kalla san sitrat tmur lassa minħabba li kanviser laburista legatament wetta teddit fuqa. Apparti minnek kienem drabi fil-ġimaħat li l-istess raġel anket faċċa fil-binja tal-kunsil lokali innaħa ta' fejnem il garax bidan il-fat kienu ġo informati u koll il pulizija يَدَر لِس إسكالات وراء للخميس وقت اللاعة قتل الكونسل دا الراجل ديردور مال كاروتسا تاع kien għalek l sejħu l-membri tal-bomb disposal sabiex jassiguraw li ma kien periklu. Fu l-medja soċjali s spiegat kif wara diversi t-eddit ta' fastidju li minn naqsu komplew jizdidu kella tiħu l-passi meħtieġa u set bil orti kontra kull minu għan volut. Brabta ma dan il-kasserju, segretarju ġenerali Michael Piccinino għal il-Partit Nazjonalista musse permetti li l-konsillieri jiġu intimidati għax jgħamlu xolom messaġġi oħra ta' solidarjetà waslu mill-komunità Karkariza bil residenti stess jikkundannaw b'saħħa dak li qed wara li l labor tilef il-maġġoranza f'dan il-Kunsill Lokali.